Ħabib u kollega, bniedem dedikat u mimli imħabba dejjem bitbissima fuq fommu, dik l-istess tbissima illi laqtet il-qalb ta' ħafna nies. Hekk sostnew dawk kollha li indirizzaw il-velja li saret quddiem il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan bħala tislima għall-eks Sindku ta' San Ġiljan u eks Deputat Nazzjonalista Karl Guder. Din il-velja tas-Sibt saret b'tislima lill-eks Deputat Nazzjonalista Karl Guder illi f'16-il sena serva f'diversi karigi fih dan il-Partit Nazzjonalista, fosthom bħala Sindku ta' San Ġiljan u membru parlamentari f'isem il-Partit Nazzjonalista. Bl-aħħar kariga tkun dik ta' Chief Operations Officer f'Net Media. Preżenti għal din il-velja kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' Anne-Marie Grech, ix-Shadow Ministers Carol Aquilina, Albert Buttigieg, Mark Anthony Sammut, Graziella Gallia u Yves Borg Bonello. Is-Sindku preżenti ta' San Ġiljan Guido Dalli flimkien ma' numru ta' kunsillieri, eks-sindki u eks-kunsillieri fih dan il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan.